L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Moody'S tat ċertifikat Pożittiv Lill-Governanza f'Malta, tant li fi kliema pajjiżna jgawdi minn ambjent istituzzjonali b'saħħtu illi jibbilanċja ir-riskji ambjentali u soċjali illi hu esposta lihom pajjiżna. Fir-rapport tagħha Moody'S innotat 3 fatturi prinċipali li huma riflessi fir-rating illi tat lil pajjiżna, fosthom it-tkabbir ekonomiku bla preċedent li esperjenza fl-aħħar snin, kif ukoll il-fatt li l-familji Maltin u Mewġin qed ikollhom aktar flus fi bwiethom u għalhekk huma reżiljenti għal xokkijiet ekonomiċi. Moody'S innotat ukoll li l-piż tad-dejn nazzjonali huwa moderat u hemm likwidità biżżejjed biex jinqdew il-bżonnijiet finanzjarji tal-Gvern. L-esperti ta' Moody'S huma wkoll konfidenti li l-ekonomija Maltija se tkompli tirkupra u l-finanzi pubbliċi se jkunu taħt kontroll wara l-pandemija. Ir-rapport jesprimi wkoll fiduċja li l-Gvern ikompli bil-bidliet li hemm bżonn biex isaħħaħ aktar l-istituzzjonijiet tal-pajjiż u bekk tistenna wkoll li r-rating ta' Malta ikompli dejjem jitjieb. Ir-rapport jinota wkoll li Malta għandha l-ogħla rata ta' tilqim ras għal ras fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea u aktar mid-doppju tal-medja Ewropea. Barra minn hekk jirrimarka kif ir-rata ta' infezzjonijiet naqset wara l-implementazzjoni ta' miżuri ġodda. Fuq Twitter il-Prim Ministru Robert Abela laqa dan ir-rapport u qal illi r-riformi li qed jagħmel dan il-Gvern qed jagħmlu differenza. Fi stqarrija il-Gvern laqa l-aħħar analiżi pożittiva mingħand Moody'S u qal illi fix-xhur li ġejjin il-ħidma se tkompli biex ir-reżiljenza ekonomika ta' pajjiżna tkompli tissaħħaħ u l-istituzzjonijiet jibqgħu jiġu mtejba.